Illum il-ġurnata l-Ordni ta' San Ġwan m'għadix ordni militari bħal meta kienet tmexxi lil pajjiżna bejn is-seklu 16 u s-seklu 18. F'intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, il-Gran Prijur ta' Ruma, Fra Edward John Chrétien, qal li m'hemmx għalfejn l-Ordni tiddefendi l-fidi Kristjana permezz ta' xwabel. Huwa spjega magħna li l-Ordni hija waħda ospitaliera bħalma kienet fit-twaqqif tagħha f'Ġerusalemm taħt it-tmexxija ta' Fra Ġerardu. Dan hekk kif dak iż-żmien kienet tgħin Pellegrini Kattoliċi fl-art imqazza fi żmien il-Kruċjati. Llum il-ġurnata l-Assoċjazzjoni Nazzjonali ta' Malta tal-Ordni ta' San Ġwan qed tgħin lil dawk li ħarbu mill-gwerra fl-Ukrajna. Dan permezz ta' ġbir ta' fondi u anke ta' prodotti li ntbagħtu f'pajjiżi viċin il-frontiera tal-Ukrajna fosthom fil-Polonja u r-Rumanija. Din ma kienx l-unika għajnuna lil Maltin fl-Ordni taw lill-Ukrajna. Xi membri tal-Ordni, jew ħbieb tal-Ordni, mhux membri biss, kellhom jew għandhom xi proprjetajiet li kienu liberi ma kellhomx nies joqogħdu fihom u għamluhom disponibbli għal familji mill-Ukrajina li ġetidu jiġu Malta. Fra John spjega kif l-Ordni ma tħares lejn uċuħ e kif lan tagħha huwa li tajn lin-nies. Karatteristika tal-Ordni mill-bidunet hija li l-għajnuna li tagħti l-Ordni mhijiex għajnuna biss għal Kattoliċi, le. L-għajnuna hija għal min għandu bżonn, jista' jkun ludi, jista' jkun musulpan, jista' jkun ateu, jista' jkun li jrid. Ma l-interess tagħna huwa li nsaqsu n-nies mhux x'inhu r-reliġjon tiegħek, imma x'għandek bżonn minn għandi. F'intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, il-Gran Prijur ta' Ruma appella sabiex il-Maltin jibżgħu għall patrimonju li ħallew il-Kavallieri fi żmien meta kienu jmexxu pajjiżna. B'dan jitgawda ta' kuljum il-Maltin u t-turisti f'diversi rkejjen ta' pajjiżna. Da żmien napprezzaw u l-Gvern Malti japprezza kemm hu importanti li nibżgħu għal dal-patrimonju enormi li ħallew warajhom il-Kavallieri meta tkeċċew mill-Bonaparte, ġeneral Bonaparte, u li issa hu patrimonju tar-Repubblika ta' Malta biex iktar nattiraw nies u iktar infehmu n-nies li rwol li kellhom il-Kavallieri fil-passat u li għad għandhom il-Kavallieri fil-preżent.